Il-ġurati fil-ġuri ta' Jesmond Vella magħruf aħjar bħala l-Bulgaru sabu lill-imputat ħati jekk kif irritornaw b'verdett ta' 6-3. Il-Bulgaru għadda ġuri wara li kien mixli b'possess aggravat tar-rasa tal-kannabis lura f'Ġunju tal-2008. Fil-fatt kien instab bi ftit inqas minn 5 kg ta' droga li lura fl-2008 kellha valur fis-suq ta' aktar minn 30,000 euro. Il-ġurati rritornaw lura bil-verdett tagħhom taħtija l-ħamis għal ħabt tal-10:30 ta' filgħaxija wara li kienu ilhom jiddeliberaw minn wara nofsinhar. L-akkużat baqa' jinżamm arrestat kif issa tistenna s-sentenza mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera li presediet fuq il-ġuri. L-imputat kienet jiġi sorveljat mill-pulizija wara li kien suspettat b'attività illegali brabta ma' droga u huma kienu qed jissorveljaw il-garax fi triq in-Naġġar fil-Mosta li kien sikwiti frekwentat minn suspettat. Wara li fittxew il-postu ma nstab xejn, il-pulizija ffokaw it-tfittxija tagħhom fit-trakk tal-Amla Bedford li kien jinsab viċin il-garax fejn imbagħad instabu 20 blokka ta' reżina tal-kannabis li kienu jiżnu b'kollox kważi 5 kg. Il-sustanza aktar tard ġiet ikkonfermata li kellha purità ta' 8.2% fil-waqt li kellha valur fis-suq ta' ftit anqas minn 31,000 euro. Sussegwentament l-imputat kien ġie mixli bl-akkużi. Fil-ġuri xiegħed is-sit tat-trakk Gianni Xwiereb li kien iħaddem lil Vella u sostna li ħafna persuni mhux magħrufa kienu jarmu fil-kaxxa tal-van. Dan fil-waqt li ċara li fil-waqt li t-trakk kien irreġistrat f'ismu kien biss Vella li jsuqu għax kien isibu goff. L-avukati Kevin Valletta u Daniel Tabone mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali mexxew il-prosekuzzjoni.